Fiż-żona fejn hemm l-epiċentru tat-terremoti li seħħew fl-Italja hemm madwar 50 familja Maltija. Għalkemm fid-dawn li darba nħass f'diversi żoni, in-numru ta' Maltin jitla l madwar 250. Spjegat dan l-ambaxxatriċi għal Malta fl-Italja meta mitluba tikkummenta dwar l-aktar terremot qawwi fl-Italja mis-snin 80 l-hawn. Qed inċemplulhom, qed inkellmuhom, saqsu jekk għandhom bżonn xi ħaġa, inċemplulhom kuljum anke biex nissiguraw li mhumiex waħedhom, ma tantx hemm nistgħu nagħmlu, jekk għandhom bżonn xi ħaġa jgħidulna, mbagħad naraw kif nistgħu ngħinuhom bażikament. Il-terremot ħalla aktar minn 15,000 persuna bla saqa fuq rashom, u għalkemm ma kienx hemm rapporti ta' mwiet, indarbu 20 persuna u saret ħsara estensiva fuq diversi binjiet. Ir-raba' terremot fi 3 xhur li kejjel 6.6 fuq l-iskala Richter sar fi żmien meta l-pajjiż għadu qed jirkupra minn terremot fatali f'Awwissu li għadda, terremot li ħalla kważi 300 persuna mieta. Il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi mistenni laqgħa l-kabinett biex tkun diskussa rikostruzzjoni b'mod urġenti. Dan fid-dawl li ħafna minn dawk affettwati qed jgħixu jew ma' qrabathom jew ma' sħabhom. L-Aġenzija tal-Protezzjoni Ċivili tal-pajjiż tipprovdi assistenza lil xejn inqas minn 15,000 persuna, 10,000 minnhom qed jingħataw kien f'tinet li ntramaw apposta. Dan fil-waqt li eluf ta' persuni oħra, inkluż Maltin, għattaw il-lejl imbeżża fil-karozzi. Kulħadd il-Maltin huma accounted for m'għandhomx damage kbir fid-dar tagħhom jistgħu joqogħdu fid-djar tagħhom li għandhom il-biżgħu kif għandna min qed jorqod fil-karozza. L-ambaxxatriċi għal Malta fl-Italja rimarkat ir-relazzjoni b'saħħitha li teżisti bejn il-Gvern Malti u dak Taljan. U fil-waqt li stqarret li l-Gvern Taljan jinsab preparat u qed jagħmel minn kollox biex jgħin lil dawk mill-quta, irreferitu wkoll għas-solidarjetà lil poplu Malti u tant magħruf għaliha. Jien kelli Maltin anki illi kidbuli u għaluli jekk hemm familji illi jixtiequ jiġu Malta in the meantime sakemm ikun hemm reconstruction inħallsulhom il-flights u nżammuhom magħna d-dar. Ħaġa li mhux se jagħmlu, ġifieri, imma ġessa bih nobli ħafna, il-Maltin ġenerużi wisq.